Wara li l-avukati tal-kuntistabbli Simon Xkembri resqu rikors fejn ilmentaw dwar il-programm Xarabank tal-ġimgħa, il-Maġistrat Joe Mifsud ordna biex ma jixxandrux intervisti li saru mal-akkużat Liam De Bono. L-akkużat kien se jkun fuq il-PBS u l-avukati ta' Xkembri qed jgħidu illi dan kien biss eżerċizzju ta' pubbliċità b'toma qarsa. Ilmentaw ukoll li din kienet intervista rekordjata u editjata u għalhekk faċilment ikun hemm intraċċ tal-ġustizzja hekk kif il-ġurati eventwalment jistgħu jkunu influwenzati. Jirriżulta illi meta sar jaf b'dan kollu, Xkembri ħassar ftehim li kellu mat-tim ta' Xarabank għal stedina li kellu hu għall-ġimgħa d-dieħla. Fir-rikors intalab illi f'dawn iċ-ċirkostanzi l-qorti għandha tagħti l-ordnijiet dwar x'għandu jsir bil-Maġistrat eventwalment ordna li l-intervista titwaqqaf. Fid-digriet, il-Maġistrat Joe Mifsud insista li programm televiżiv m'għandux isir b'dan il-mod qabel titressaq l-evidenza fil-qorti. Min-naħa tagħhom l-avukati tal-akkużat talbu li l-filmati mhux editjati tal-intervista issa ikunu esebiti fl-atti tal-akkuża.